sama l-bastimenti sorġi ħdejn l-imħazen tul il-mol imdawwar b'gaj ħaddiema li ma ġorġ kien messhom xogħol it-taqbil jinżilhom għażel hekk ċarti f'mur faċilment kif għajnejh lejn is-sema jduru b'tal-bħarsin mill-korriment għax dan kien raġel dwajjed fost dawk li jaħdmu x-xahar bil-fama tiegħu kibret maħbub sar minn kulħadd u jgħidlek tikber jew tiġkien skont kif tuża l-sin u isbaħ mill-paċi m'hawn xejn tgħid minn bagħdu dan l-għannejn u jgħidlek som saqajk mal-art tmurx fil-kesħa jew fil-bart ifmut ħallihx jibqa' dejn tgħid minn bagħdu dan l-għannejn fuq delizzju fuq natura b'xi braspura l-ħin itir dik ir-rima ma tbissima magħha jorbot xi pari ta' mal-65 sena qalbu tħabba tal-mari ġewwa swali kuruturi joffri l-faraġ ta' mawġin għax dan kien raġel dwajjed fost dawk li jaħdmu x-xahar bil-fama tiegħu kibret maħbub sar minn kulħadd u jgħidlek tikber jew tiġkien skont kif tuża l-sin u isbaħ mill-paċi m'hawn xejn tgħid minn bagħdu dan l-għannejn u jgħidlek som saqajk mal-art tmurx fil-kesħa jew fil-bart ifmut